Din hija star. Attusa ċkejkna li qed għandha biss 3 xhur u li x-xorti ftit li xejn ħakkitilha, iżda minkejja dak kollu li għaddit minnu, għadha titfisset u tħobb lil kull persuna li jersaq lejha, speċjalment lil kerer tagħha Miriam. Mela star llum il-ġurnata hija attusa li tilfet għajnejha, tilfet għajn waħda, għaliex star kienet tgħix barra, qabditha eye infection u kien tar wisq. Miriam għandha biss xewqa waħda, l-istar ikollha familja li tħobba u toża kif jixirqilha. Il-star nixtieq insibilha loving home, nixtieq illi bħal star għandna ħafna bil-problemi. Aħna qegħdin hawnhekk illum ġoddi l-attività tellajna stand biex nagħmlu l-adozzjoni. L-appell tiegħi hu illi ma nixtrux nadottaw. Star kienet waħda mid-diversi qtates u annimali li kienu preżenti fil-petting farm f'ta' Qali waqt attività mtella mill-Animal Welfare fl-okkażjoni tal-ġurnata dedikata lill-annimali. Din l-attività qed tagħti vetrina il dawk l-annimali msika li jkunu għandna. Allura aħna ħanippruvaw isma' ngħidulhom in-nies flok tixxu ejjew għandna, ejjew m'għandna wkoll jingħaqdu l-NGOs li bħalna jaraw ir-realtajiet ta' dawn l-affarijiet, realtajiet fejn fil-fatt ħafna nies fortunatament jixxu l-annimali mbagħad jabbandunawhom u ma jkunu qegħdin jgħinuna. Preżenti kien hemm is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri li jelenka numru ta' liġijiet ġodda li qed jiġu implementati mill-Gvern biex jassigura l-ħarsien tal-annimali b'dinjità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.